Il-kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew u deputat mexxej Laburista Dr. Saliba appella l-bidla urġenti fid-direzzjoni politika tal-Kummissjoni Ewropea. F'konferenza mal-ġurnalisti Maltin li jinsabu preżenti fi Strasburgu u kien kritiku iżda kostruttiv għall-Kummissjoni Ewropea mmexxija minn Ursula von der Leyen u appella biex din tkun aktar spedita, deċiżiva u kuraġġuża f'ċirkostanzi fejn l-Ewropa qed tiffaċċja sfidi kbar u tensjonijiet internazzjonali li qatt ma rajna bħalhom u kienet jitkellem lejlet id-diskors ta' The State of the Union mill-istess von der Leyen fil-Parlament Ewropew waqt li din il-ġimgħa qed jiltaqa' fi Strasburgu. Wieħed mill-iktar punti li enfasizza dwarhom Saliba kien in-nuqqas ta' reazzjoni b'saħħitha mill-Kummissjoni Ewropea għal dak li qed jiġri f'Gaza. Talab biex l-Unjoni Ewropea tikkundanna bla riservi l-ġenoċidju li qed fir-reġjun tal-Lvant Nofsani waqt li għandha twaqqaf kull forma ta' kooperazzjoni mal-Istat Iżraeljan. Tenna li b'dan il-mod l-Ewropa tista' terġa' tikseb il-kredibilità tagħha bħala kontinent li jħaddan il-valuri tad-demokrazija u d-drittijiet umani fil-qalba tiegħu. Dr. Saliba qal li l-Unjoni Ewropea tinsab f'salib it-toroq waqt li tinsab taħt pressjoni dejjem tikber bejn iż-żewġ potenzi globali taċ-Ċina u l-Istati Uniti tal-Amerika waqt li hemm problemi interni li ma jistgħux jibqgħu jiġu injorati bħad-dejn dejjem jikber fi Franza, wieħed mill-pajjiżi fundaturi u pilastri tal-Unjoni Ewropea, u kien kritiku wkoll dwar il-mod kif il-Kummissjoni Ewropea qed titratta l-leġiżlazzjoni diġitali u l-ambjent regolatorju biex jiġu implementati b'mod sħiħ u mingħajr dewmien fil-qafas Ewropew waqt li jittama li ma ċċedix għal pressjonijiet tal-Gvern Amerikan. Dr. Saliba wissa li kull forma ta' tkaxkir tas-saqajn joħloq inċertezza kbira fl-industri u n-negozji, xi ħaġa li l-Ewropa ma taffordjax f'dan l-istadju kritiku. U kien kritiku wkoll dwar il-mod kif il-Kummissjoni Ewropea titratta l-leġiżlazzjoni diġitali u l-ambjent regolatorju biex jiġu implementati b'mod sħiħ u mingħajr dewmien fil-qafas Ewropew waqt li jittama li ma ċċedix għal pressjonijiet tal-Gvern Amerikan. Dr. Saliba wissa li kull forma ta' tkaxkir tas-saqajn joħloq inċertezza kbira fl-industri u n-negozji, xi ħaġa li l-Ewropa ma taffordjax f'dan l-istadju kritiku. Fl-aħħar nett il-kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew appella l-aktar politika ambizzjuża fejn fid-diskors tagħha l-President von der Leyen ukoll tindika viżjoni aktar ċara u kuraġġuża qal li rridu President li turi li għandha l-ħila twassal lill-Unjoni Ewropea biex tkun plejer ekonomiku ewlieni fuq il-palk internazzjonali u tembet wissija fejn qal li l-futur tal-Unjoni Ewropea jinsab f'punt kruċjali iżda jekk jiġu indirizzati b'mod serju l-problemi mqanqlin kemm dawk interni kif ukoll dawk internazzjonali, l-Ewropa tista' terġa' ssib leħinha u tasser ix-xiruha bħala forzi globali b'saħħitha, ġusta u rispettata.